anka biex l-wasanna anka lejt mim ta' programmi uħar, pero ovvijament jina għanil-ġamur anka l-axar darba ħdejn. Zowi fejn l-isti tinna u għek anka dan għanna kollox l-est. Kollox l-est, Iva. Kollox l-est. Għal-benefiċi forsi ta' telespettaturi l-għadhom kif naqdu maħna, jow mil-għom si naqdu maħna, għamilna dan il-bżar, mlejnijom. Bżar mimli bil-fazola l-ħamra, sweet potato, herbs and spices u huma vegetarian ukoll. ħajkollkom ir-riċetta naħseb tellgħuha fuq Facebook. Iktar tartiva din l-esta u vera faċli biex tagħmilhom. M'għadhomx ħafna u m'hemmx ħafna. Hawnhekk għamilt il-nati granola u mbagħad għamilt deżerta żgħira biha. Għamilt il-Greek yogurt għax fiha aktar proteina minn yogurt normali, però jekk għandek yogurt normali tista' tieħu lilu. Għamilt daqsxejn frott u għamilt marfa. Mill-nati granola, mill-tmarfa li ma nagħmilx iż-żejjed, kif semmejtlek qabel. Avolja huma ħelti ħafna, fihom ħafna benefiċċji, xorta huma għoljin fil-kalorija, allura noqgħodu attenti li ma nitlux ħafna minnhom għal xejn. Ekku, jew inkella jekk inkun ħa nagħmlu xi ħaġa simili, forsi li ħan ikkunsmaw anke ta' kuljum nippruvaw kemm se jkun innaqsu. Eżatt, imbagħad ovvjament mhux kulħadd ikollu l-istess lifestyle, pereżempju hawn min jista' joħodhom kuljum jekk pereżempju tkun qed tagħmel eżerċizzju jew għandek id-dieta m'għandek ħafna xaħmijiet tajbin, fid-dieta tkun tista' toħodhom iva, ma tittara d-dieta in on a whole, mhux bħala ingredient waħda. Waħdu jittifem. Qed nara dawn il-ġars, jiena naf li jkun hemm ħafna minn, ħafna mit-telespettaturi li anka matul fil-weekend jippreparaw ħafna affarijiet anke matul il-ġimgħa u dawn il-ġars qegħdin vera utli fejn inti qbadt l-estate u għandek anke ta' ġimgħa sħiħa. Mela anke idhom anke 10 days. Skont kemm tieħu ta' spiss. Daw kont qed naħseb li tista' tagħmilhom ukoll għall-miliet. Forsi tkun qed tagħti xi regali għal teachers jew xi ħaġa. Xi ħaġa vera ħelwa hekk tagħmel forsi xi ribbin tal-miliet mhu tista' tihom bħala regal ukoll. Xi ħaġa healthy mhux hekk homemade. Jistgħu jagħmluhom it-tfal ukoll jekk toqgħod magħhom, jistgħu jagħmluhom it-tfal. Xi ħaġa very easy. So, jina kien l-ewwel darba li kont qed fil-ksina miegħek illum u kienet anke ħadna pjaċir, ħadd pjaċir verament anke naħdem miegħek aħna nerġgħu nintgħu anke fil-ġimgħat il-ġejn u grazzi ħafna anke tal-li qsamt dawn ir-riċetti magħna.